X'taħseb inkabru ftit il-bieb u t-tielet bedroom nixtieq ftit iżgħar ħalli nagħmlu box room ta' xi kalam se jkollna fin inqendu xejn. Rigward tal-bib irja tajba iva, xejn jidħol aktar dawl mill-kamra wkoll. Dwar il-bedroom fidejka kif tixtaq anti. Tajjeb? Bonġu Kevin. Bonġu xeris, Bonġu Ferri. Mela kif tkellimna, nixtiequ nbidlu ftit l-emmulaw. Bażikament dan il-bib nixtiequ akbar ħalli jidħol aktar daw fil-kċina. U l-bedroom ta' ġewwa nixtiequ nieħdu biċċa minna ħalli nagħmlu box room. Possibbli perit. Affarijiet żgħar li faċli tagħmilhom. Sewwet ngħid kif. Ejja ta' Sewwet tajt. kollox jista' jsir. Infatti hemm xi affarijiet oħra li tinbiddel mill-pjanti approvati tal-permess. Stenna ftit, jiġifieri l-pjanta tal-post mhux se tkun skont il-permess għax għala biss jaf kemm problemi mal-bank kieku u laqas inkunu nistgħu nbiegħu għada pitada jew xi balla spejjeż. Serraħ rasek. Kollox bil-permess se jkollok. M'għandek x'għalfejn tinkwieta. Hemm xi appartamenti oħra li talbu xi modifiki, issa li ħanagħmel ħaniġbor l-emendi kollha f'daqqa u nitfa' sottomissjoni waħda biex jiġu approvati flimkien. Imma jilħaq ikollna l-permess qabel niffirmaw il-kuntratt. Iva m'għandekx inkwiet, din applikazzjoni għal-emendi minuri. Edha hemm speċifikament għal permessi li għadhom validi bħal tagħna. Dawn huma alterazzjonijiet interni li ma jaffettwaw l-ebda policy jew kundizzjoni ta' permess. Ġifieri ma trix tgħaddem il-proċess kollu tal-ippjanar. Tinkwetax. L-importanti li tagħmel ir-riklam tajjeb issa. Mela, ħalli fidi, nisimgħu minn għandek. Għal aktar informazzjoni żur www.pa.org.mt. Knockabout qiegħed jiġi biex jupplilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Knockabout Sicilja tal-lum veru speċjali, mhux għax biss ħammorru f'waħda mill-ikbar attrazzjonijiet naturali li hemm fis-Sqallija, però għax jakkumpanjani għal din l-avventura ħajkolli miegħi xi ħadd veru speċjali. Faċilment niddeskrivih bħala d-del tiegħi. Ismu f'ġurnata minn tal-inqas ngħidu mid-darba u ħafna drabi wara ismu dejjem insegwi ngħid no jew stop. Imqareb, però grazzi għalih kull sekonda tal-ġurnata tkun veru speċjali u llum vera emozzjonat u eċitat li ħajkun qiegħed miegħi Sqallija. Knockabout jibda issa. Omna Malta u diġà qegħdin Sqallija. Illum għal-Mawra kelli nqum naqra iktar kmieni mis-soltu għax kelli ħafna x'nipprepara għax illum mhux qiegħed waħdi. Miegħi għandi lil ħadd ħlief Milo Tornado. Dan huwa Milo le mhux Nelly. Nelly llum sfortunatament ma tistax tiġi magħna għax ir-ritmu tal-avventura tagħna ħajkun naqra maġġel mhux ħażin. Nelly peress li ma tarax u għandha kondizzjoni f'saqajja ma tantx tkun tista' tlaħħaq, però toqgħodux tinkwetaw, Nelly tinsab tajba ħafna u kif tistgħu taraw qiegħda tagħmel wieħed mill-passatempi favoriti tagħha. Qiegħda titgħażżen. Milo ħajkun qed jikkumpanjani għall-avventura tal-lum u isimgħu naqra fejn ħammorru. Id-destinazzjoni tagħna llum Legole dell'Alcantara fi Sqallija, meravilja naturali definita mixmara Alcantara. Dan il-ġojjel uniku ġi kreat minn natura permezz ta' flussi tal-lava antiki. Fil-Gole dell'Alcantara issib kolonni bażaltiċi li joħolqu pajsaġġi uniċi u drammatiċi. Issib il-mijiet ċari daqs il-kristall iserpu u jikkreaw kaskati il-ġmil tagħhom. Is-saħħa tal-ilma u l-ħbit mal-blat joħloq ħsejjes li faċilment tiddeskrivihom bħala melodija naturali. L-istorja ġeoloġika tas-sit hija evidenti fil-blat, forum ikkumplikat, però li jikkumplimenta l-xulxin u joħloq sfumaturi naturali li waslu għażbuħija naturali taż-żona. Gole dell'Alcantara hija xhieda tal-qawwa tan-natura, spettaklu viżiv
li ġiel li l-viżitaturi jitaxqu b'din il-ġawra ta' Sqallija. Milo, jiena naħseb li s-segwaċi ta' min isiru jafuk xi ftit. Narrakkuntawlhom naqra minn int? Milo, Jack Russell ta' 2 nofs. Il-karattru tiegħu jesprimi l-veru karatteristiċi tar-razza Jack Russell. Enerġija bla limitu u entużjażmu bla waqfien. Din ir-razza tal-klieb magħrufa għall-intelligenza tagħhom u Milo mhux eċċezzjoni, kapaċi juża l-intelligenza tiegħu biex jaħrab mill-affarijiet li ma tantx hu gost jagħmel. Milo għandu natura kuraġġuża, kurjuż ħafna u persistenti. Ma jaqta' qalbu qatt, speċjalment meta tipprova toħodlu l-ballun jew xi ġugarell. Milo li kien għalih nagħmlu ġurnata nilagħbu, f'din ideali ta' Milo il-logħob ma jispiċċa qatt, għalhekk faċilment lil Milo tiddeskrivih bħala enerġija bla limitu. Però ifittex ukoll ħafna l-fsiet. Bħalma jfittex ħafna wkoll l-ikel b'Milo ħdejk qatt ma tista' tikol xi ħaġa u ma tħossx parajnej josservawk biħniena. Mill-ewwel se naqbad it-triq għal Francavilla di Sicilia, ftit iktar il fuq minn Catania. Daqs satejn sewqan minn Pozzallo. Biex nasal għal Colle dell'Alcantara hemm diversi entraturi. Aħna għażilna l-entratura mill-Parko Botaniku e Ġeoloġiku. F'din l-entratura issib għażla vasta ta' attivitajiet u sport li tista' tagħmel fil-Colle dell'Alcantara fix-xhur tar-rebbija u s-sajf. Għax-xhur xitwin minn din l-entratura tista' taqbad modija li tieħdok fuq passiġġata mill-isbaħ b'veduti differenti ta' xmara Alcantara. Sarilna l-ħin biex nibdew l-avventura, Milo. Tlaqna. Biex Milo seta' jiġi miegħi Sqallija għandu bżonn passaport u 24 siegħa qabel ma vjaġġajna morna għand il-vet sabiex tista' tiċċertifika li kien b'saħħtu biżżejjed biex jivvjaġġa kif ukoll tagħtu mediċina mandatorja. Tul il-vjaġġ Milo kellu kabina privata tiegħu fejn stajt ninżel naraħ x'in irid, però jien għażilt li nħallih kalm u fil-kwiet. Kif wasalna Pozzallo inżilt għalih u sibtu fil-kabina rieqet raqda ħelwa għax mimli enerġija, però dik in-naqa raqda iħobba wkoll. Din il-modija li ser nimxu hawnhekk f'dan il-Park Botaniku Ġeoloġiku tal-Colle dell'Alcantara hija kollha kemm immarkata b'sinjali. Hawnhekk armat sew sabiex jaċċertaw ruhom li kull viżitatur ikun jista' jgawdi kemm jista' jkun mill-veduti kollha u jirnexxu li jagħmel il-passaġġ kif suppost. Aħna ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami. Kif niġu lura nibdew il-mixja tagħna x'fil-verità l-mixja tagħna għadha laqqas biss bdiet. Fl-ewwel parti ta' dan il-Park Botaniku Ġeoloġiku tal-Colle dell'Alcantara ssib żona tal-ħwawar. Imbagħad f'din iż-żona tal-ħwawar għal viżitaturi żgħar issib ħafna statui ta' annimali preistoriċi flimkien ma' informazzjoni relatata mal-annimal partikolari. Ovvjament jagħmilha żona ideali għal familji għax ma' kull pass jew tnejn tista' toqgħod tirrakkonta lit-tfal tiegħek jew lill-viżitaturi żgħar li jkun hemm miegħek l-istorja relatata ma' dak l-annimal preistoriku partikolari. Mill-annimali preistoriċi għall-annimali tal-2024. Rajtuhom dil-familja ħelwa li għaw hawnhekk, Milo għadu ma qalax għajnejh minn fuqhom. X'ħad tagħmel Milo? Ħadd intefa' ħdejhom jew ħadd tiġi miegħi? Jien naħseb aħjar jiġi miegħi għax jekk tintefa' ħdejhom wara jiddejjaqhom u jkeċċu klemm. Ejja nkomplu nimxu.
Dal-basket li għandi madar illum huma kollha affarijiet ta' dan l-imqareb għax kont naf li nagħmlu ġurnata barra fin-natura rid niġi preparat. Għal dawk romantiċi, hawnhekk issib La Terrazza dell'Amore, postazzjoni immirata għal dawk li jixtiequ jiktbu d-dikjarazzjonijiet tal-imħabba tagħhom. Waħda mill-isbaħ affarijiet li tista' tagħmel meta tkun qiegħed hawnhekk il-Colle dell'Alcantara huwa li sempliċement tpoġġi bil-qiegħda u toqgħod tammira x'hawn madwarek. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Sciato Rona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. This is the new Sciato Rona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Knockabout Siċilja tal-lum veru speċjali, mhux għax biss ħammorru f'waħda mill-ikbar attrazzjonijiet naturali li hemm fis-Sqallija, però għax jakkumpanjani għal din l-avventura ħajkolli miegħi xi ħadd veru speċjali. Dan huwa Milo. Qiegħed Colle dell'Alcantara soqt satejn mill-port ta' Pozzallo biex wasalt hawnhekk. Le Colle dell'Alcantara, fi Sqallija, meravilja naturali definita mixmar Alcantara. Dan il-ġojjel uniku ġi kreat minn natura permezz ta' flussi tal-lava antiki. Fil-Colle dell'Alcantara issib kolonni bażaltiċi li joħolqu pajsaġġi uniċi u drammatiċi. Issib il-mijiet ċari daqs il-kristall iserpu u jikreaw kaskati il-ġmil tagħhom. Is-saħħa tal-ilma u l-ħbit mal-blat joħloq ħsejjes li faċilment tiddeskrivihom bħala melodija naturali. L-istorja ġeoloġika tas-sit hija evidenti fil-blat b'forom ikkumplikat, però li jikkumplimenta l-xulxin u joħloq sfumaturi naturali li waslu għażbuħija naturali taż-żona.
Gole dell'Alcantara hija xhieda tal-qawwa tan-natura, spettaklu viżiv li jġiel lill-viżitaturi jitaxqu b'din il-ġawra ta' Sqallija. Biex tasal għal Gole dell'Alcantara hemm diversi entraturi. Aħna żilna l-entratura mill-Parko Botaniku e Ġeoloġiku, viċin il-villaġġ Francavilla di Sicilia. Dan il-Park Botaniku Ġeoloġiku jiġbed leħ viżitaturi ta' kull età, b'interessi differenti. Jekk int dilettant taċ-ċikliżmu, hawnhekk issib rotta mill-isbaħ li tista' tagħmel bir-rota tiegħek. Għal dawk aktar avventurużi, fix-xhur sħan tas-sena hawnhekk tista' tagħmel body rafting, canyoning u trekking fix-xmara Alcantara. Aħna għażilna li nqattaw nofsinhar sabiħa hawnhekk nippassiġġaw u nammiraw il-veduti panoramiċi. Litteralment naraw x'kapaċi toffri in-natura. Minn fuq, minn hawn. Jien ikolli ngħid li Milo hawnhekk qiegħed fis-seba' sema. Ma kienx hawn kantuniera, ma kienx hawn rokna li ma daħħalx imnieħru fiha u prova jispezzjona x'hemm u x'm'hemmx kurżità kbira għandu. Jien ngħid li llejla wara din-mixja kollha min jaf kemm ser jorqod. Insomma, mhux hu biss se jorqod, naħseb anke jien. Il-modija mmirata għal dawk li jixtiequ jesploraw dan il-Park Botaniku Ġeoloġiku bil-mixi twaslek f'numru ta' waqfiet fejn wieħed jista' jieqaf u jammira l-formazzjonijiet tal-blat. Waħda mill-isbaħ affarijiet li tista' tagħmel meta tkun qiegħed hawnhekk il-Gole dell'Alcantara huwa li sempliċement tpoġġi bil-qiegħda u toqgħod tammira x'hawn madwarek, tammira n-natura, tara l-ilma jgelgel, tisma' l-ilma, il-ħoss naturali li jagħmel affarijiet sempliċi, ovvjament kalmi, li jirrilassawk u li jaljenawlek il-menti mill-istress li jkollna mill-ħajja ta' kuljum. Dal-basket li għandi madar illum huma kollha affarijiet ta' dan l-imqareb għax la kont naf li nagħmlu ġurnata barra fin-natura rid niġi preparat. Nurikom naqra x'għandi. Ara kif noħroġ imma Milo. Porzjon tal-ikel biex jekk jaqbdu l-ġuħ ovvjament ikollu xi jiekol. Ma jonqosx fl-ixkun bl-ilma u l-bowl tinfetaħ u tingħalaq. Apparti minn hekk imbagħad ukoll dejjem naħsbulu għall-ġakketta mhux jiksaħ. Għandna wkoll il-wipes biex jekk jitħammeġ ikollna biex ninsħulu saqajh. Għandna wkoll ballun u toj ieħor biex inkunu nistgħu nimlowlu l-ħin. Kaxxa treats u fl-aħħar iżda mhux l-inqas dejjem inġor miegħi xugaman għax dal-imqareb iffissat fuq l-ilma. Kif jara l-ilma jekk ma noqgħodx attent jaqbad u jaqbes. Mhux l-ewwel darba jew tnejn inkunu qegħdin nimxu ħdejn il-baħar, eżempju l-Birgu, u jiena miexi u jaqbes fl-ilma u nispiċċaw jiena fuq l-art inżomm iċ-ċinga u fl-ilma għaddej. X'nagħmlu? Inkomplu nimxu? Tlaqna. Għal dawk romantiċi, hawnhekk issib la terrazza dell'amore, postazzjoni immirata għal dawk li jixtiequ jiktbu d-dikjarazzjonijiet tal-imħabba tagħhom. Biex tkun parti minn din it-tradizzjoni, importanti li tiġi armat b'karta u pinna. L-ispirazzjoni hawnhekk ma tonqosx u f'dan l-ambjent ma ddumx ħafna taħseb biex tkun tista' tħarbex żewġ kelmiet li jirrappreżentaw l-imħabba ta' ħajtek. Laqja hawnhekk jiena wkoll żammejt ma' tradizzjoni, ma stajtx ma niktibx id-dikjarazzjoni ta' mħabba tiegħi, issa ovvjament ħanaqbad kollox u mpoġġihom f'din il-kaxxa tal-ittri li hawn barra. Ovvjament skont it-tradizzjoni ma tistax tiżvela xi tkun ktibt fid-dikjarazzjoni ta' mħabba tiegħek. Jiġifieri jiena lilkom xi ktibt hawnhekk mhux ser ngħidilkom. Iwa tiqpax issaqsini xi ktibt għax mhux ħanejdlek xi ktibt fl-ittra tiegħi ma nistax. Dak fit mhux se ngħidlek xi ktibt fl-ittra. Il-mawra tagħna fil-Gole dell'Alcantara għallum ser tieqaf hawnhekk, però għadha ma spiċċax fil-edizzjonijiet li ġejjin tal-Knockabout Sicilia ħankompli naqsam magħkom l-esperjenza tiegħi li kelli hawnhekk fil-Gole dell'Alcantara u mhux biss għax ħanoħodkom miegħi niekol
f'post mustaċċun, post li mhux tajjeb għal minu vegan jew veġetarjan għax weduni li f'dan il-post huwa ġenna tal-art tal min ħobb jiekol ikla laħam tajba. Niltaqgħu f'Knockabout Sicilja li jmiss. Saħħa. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilja, ipparteċipa f'kompetizzjoni li għandna likom grazzi għal Alpro No Sugar. Idħol fil-paġna tiegħi owenbonici.tv. Irrispondi domanda sempliċi li qed impoġġilek flimkien ma' Alpro No Sugar u dik ir-risposta tajba tista' trebħek rigali grazzi għal Alpro No Sugar. Fl-1917 inġibdet l-attenzjoni ta' Sir Temi Zammit għal burġ ġebel falqa magħrufa bħal ta' Ħaġrat. Zammit mill-ewwel għaraf l-importanza ta' dan il-post u beda skavar arkeoloġiku fl-1923. Fost is-sejbiet l-iktar interessanti minn dan is-sit kien hemm mudell ċkejken tal-ġebel li juri binja msaqfa. Dan huwa wieħed mill-ħien li ħallowna n-nies tan-Neolitiku li l-istrutturi megalitiċi li bnew aktarx kienu msaqfa. Dan il-modell juri wkoll kif aktarx kien isir dan. Fil-ġemp nistgħu naraw il-filati ta' ħaġar minn duda jesporġu ftit il-ġewwa biex iċekknu d-distanza li kellha tiġi msaqfa. Il-modell maħdum ukoll b'mod li juri t-teknika tal-bini partikolari li kienet tintuża f'dawn il-binijiet. Ħaġra minn duda kienet talterna ma' ħaġra wieqfa biex bekk il-ħitan ħoxnin maħduma b'żewġ tiqxur u mimlija bil-maskan kienu jintrabtu u jkollhom iktar saħħa. Il-modell juri wkoll daħla monumentali, xi ħaġa komuni f'dawn il-binijiet. Id-daħla monumentali f'ta' Ħaġrat però hija partikolari għax tasal għaliha minn 3 tarġiet. Din id-daħla li tifforma wkoll id-disinn ewlieni fl-istemma tal-Kunsill Lokali tal-Imġar fuq it-talba tal-imġarin stess, tfakkar fl-importanza tas-sem tal-komunità fil-kura ta' dan is-sit. Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir permezz tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma nieda l-ewwel dokument ta' politika li jagħti dettalji dwar il-politika nazzjonali għall-użu tal-enerġija rinnovabbli offshore għal konsultazzjoni pubblika. Il-politika tal-enerġija rinnovabbli offshore tħares lejn il-potenzjal offshore tal-Ibħra Maltin u kif dan jista' jiġi użat fl-aħjar interess tal-pajjiż. Din il-politika tappoġġa l-implementazzjoni ta' proġetti rinnovabbli offshore, prinċiparjament mir-riħ u mix-xemx, f'żoni li jinsabu lil mill-ibħra territorjali u fiż-żona ekonomika esklusiva potenzjali ta' Malta. X'wassal għall-iżvilupp ta' politika nazzjonali li tiffoka fuq enerġija rinnovabbli offshore? Id-daqs ta' Malta u dak li hu. U biex jilħaq miri iktar għolja ta' enerġiji rinnovabbli l-pajjiż jeħtieġ li jħares lejn alternattivi fattibbli oħra fosthom enerġija mir-riħ, speċjalment dik offshore. Strutturi akbar tar-riħ il-barra mixtut li kapaċi joperaw b'effiċjenza flimkien ma' avvanzi fl-iżvilupp tat-teknoloġija issa jpoġġu t-teknoloġiji floating offshore bħala għażla raġonevoli għall-użu tal-enerġija rinnovabbli f'Malta. L-iżvilupp tal-politika offshore għandu lan li jsaħħaħ il-politika ġenerali ta' Malta dwar l-enerġija li jikkontribwixxi aktar fit-triq tal-pajjiż biex jikseb użu ta' enerġija nadifa u impatt aktar pożittiv fuq l-ambjent. Wieħed mill-għanijiet ta' din il-politika huwa li tippromuovi l-investiment fl-infrastruttura tal-enerġija rinnovabbli permezz tal-iżvilupp ta' qasaf komprensiv. Dan isir fil-waqt li jiġi assikurat li kull żvilupp propost ikollu l-inqas impatt fuq l-ambjent u attività marittima oħra. Wara l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika u tlestija tal-studji preliminari rilevanti, il-pjan huwa li l-Gvern Malti jibda proċess li għandu jwassal għal sejħa l-proġetti prospettiva. Din il-politika tkompli ssaħħaħ l-impenn tal-Gvern Malti li jilħaq l-obbligi tiegħu fit-tranzizzjoni lejn gżira bi klima newtrali sal-2050.
fil-waqt li joħloq opportunitajiet ta' swieq ta' xogħlijiet ġodda li jirriżultaw f'opportunitajiet ta' niċeċ ekonomiċi varji, binqas impatt fuq l-ambjent.